Insellmulkom mit-Teatru Manuel, it-Teatru Nazzjonali tagħna l-Maltin, li f'dawn iċ-ċirkustanzi strambi li qed ngħixu fihom jinsab magħluq. Iżda llum xorta waħda se jiftaħ. Iva se jiftaħ qalbu għalikom billi juża t-teknoloġija moderna biex jasal ġewwa id-djar tagħkom. Għalhekk nistidinkom tinaqdu magħna għal din ir-rappreżentazzjoni ta' kanzunetti oriġinali Maltin mill-grupp Skald, imżewqa mill-kitbiet ta' Trevor Zara li se jaqra huwa stess flimkien ma' Teresa Gawci. Nawguralkom li tieħdu gost u nistidinkom għal skaldatura. Iż-żarżur. Ġolfrija jnidja tal-Bruka, iż-żarżur qed iqatta l-istaġun kollu jgħid rużarju bla tmiem. Igedwet u jtenni il-5 misteri tas-sajf waqt li jagħlaq għajnejh u jidħol festasi. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fl-ewwel misteru meta x-xemx qamet mill-mewt u xuxtat bil-bandiera mdieba fida ma' 6:45 filgħodu u baqgħet magħna sa 28 ta' filgħaxija. Tkun imbirka ja xemx ta' Ġunju, omna u missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek. Ibqa' tina l-ħobżna ta' kuljum u eħlisna mid-deni. U banijiet u tivvibra ġol Bruka, iż-żarżur jgħaddi bil-lajma għat-tieni misteru, meta l-mewġa l-ġwejda marret iżżur lill-qariba tagħha xtajta u tgħanqu u ferħu b'xulxin u l-mewġa qaltilha. Is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar, qaddis u l-isem tiegħu. U qadet tgħidilha dwar l-artzell u l-ġawar li kellha moħbijin ġo ġufa u xtajta tweġiba. Islim għalik bil-grazzja mimlija. Nikkonsidraw, nikkontemplaw it-tielet misteru. Meta d-dilja wildet l-ewwel għanqud tal-porpra u ħin bla waqt lene beda jfittx bl-għexur u bl-għexieren u tkuk inksew bil-qlub kollha jistennew bil-ħerqa li l-Lonġinu jiġi ċarrathom, iċarċrilhom demmhom u jitfinhom ġol btieti nhar il-vendemja. U żarżur miġbur fih innifsu jinsa l-Bruka u s-sirġa tax-xemx u jkompli jsenser rużarju etern. Nikkonsidraw ir-raba misteru meta fit-tempju ta' kamritna is-sajf ippreżentalna satejn sjesta waqt li d-dinja tieqaf, it-triqat mikwija jidħlu f'koma u taqa' sikta msaħħra miksura biss mit-talb taż-żarżur. Li dan qatt ma jitlef il-ħeġġa u d-devozzjoni u jgħaddi minnu fih għal-5 misteru. Meta l-bajtra nkurunawa bix-xewk, qasmuha bil-mus u poġġewla qalba maġenta tek-tek fil-platt, sabiex biha jitqarben ir-raħal kollu u jeħles minn nirien ta' wissu. Ma jafx b'mistrieħ itwajjeb żarżur, malli jagħlaq il-misteri kollha jinfex jitenni. Sinjur ħnina, mulej ħnina, u waqt li jolli ħarstu lejn ix-xemx fil-quċċata jgħidilha. Om tal-għaġeb, om li tistħoq kull foħrija. Imbagħad hekk kif iżomm l-aħħar tislima bla ma jieqaf jieħu nifs, jerġa' jibda kollox mill-bidu u jdur għall-ewwel misteru. Hekk iqatta l-istaġun kollu żarżur, moħbi ġolfrija jnidja tal-Bruka, isensel rużarju bla tmiem, sa ma jaslu l-erejjex ta' Santa Marija u żarżur ikollu jgħid requiem eterna lis-sajf u jiskot. Ħamrat bis-sima tax-xemx, sabru x-xan bħal tajjara fit-tem, tebba lik.
Fjamma imrawma mill-bot, wild violenti l-ħamrija tirtrot, ġenturik. Nifs bil-mod, dan il-fon bejn lajn u l-grillu, jafser vettillu la jsir sot. Jerfa jsor, għanneta jiġi l-bsonni, erru flaksu l-fidi ferru d-nubli ġor, u fejnu l-kor, li kellu il-sellajta tal-ġustizja. Mifluċu kor, servi tad-deffin flok il-milizja. Warda tisseffen marriħ, tfakkar fi xorti li d-dinja tisbiħ, tħenna lik. Safja bħal frotta mill-ġuf, titnissel tarbija ta' ċkejkna li tmut, u għen statik. Nifs bil-mod, dan il-fond bejn lajn u l-grillu, min jafser ifettillu la jsir sod. Jerfa jsor, għal-meta jiġi l-bsonni, erru flaksu l-fidi ferru d-nubli ġor, u fejnu l-kor, li kellu il-sellajta tal-ġustizja. Mifluċu kol, is-servi tad-deffin flok il-milizja. Tiskot il-furja tal-jum, fil-ġejjini għad jerġa' jqum, jista' jkun. Tikxef il-wiċ tas-salvaġġ li mill-għoli imexxi l-pupazz. Ġinien il-mistrieħ fejn ma sbiħ il-jum ix-xjuħ jiġu bl-aħbarijiet tad-dinja mitwin taħt tabtom, pipa ddaħħal il-ġamar tal-imoddi bejn sninhom u jqattu nofstanar jobsqu f'wiċċ il-preżent u jfakru xulxin fit-tabakki fuq tal-passat. Ġinien il-mistrieħ. Fejn ġo vaska skomda daqs ċajta barra minn posta, 5 ħutit ħomor jinqalbu jimbarmu ġolma lewn il-mibeda tan-nies. U kultant jitilaw fil-wiċċ u jittawlu lejn dinja qarrieqa li taf biss taqtalhom nifisom. Ġinien il-mistrieħ. Fejn nhar ta' Sibt filgħodu, it-tfal jiġu jisfidaw il-ġardinar u jarħula jiġru wara xulxin. U meta jaraw ħmedi, jisirqulu fjura biex joqogħdu jieħdu gost jistaqsuha tħobbni ma tħobbnix u ċariċrula demma petala petala matul il-passaġġ. Ġinien il-mistrieħ. Fejn ma nżul ix-xemx la safar jinġabru geġwiġija ġo lawrikarja. Il-weraq tagħha jibdluwula frix u waqt li jitrasformawha f'siġra tal-miliet joqogħdu jkantawla biex tninni. Ġinien il-mistrieħ. Fejn żewġ ommijiet żgħażagħ jiġu jimbuttaw il-prem bit-tama li wliedhom jixorbu l-arja riħa ta' freżja. Iżda jmorru lura lejn darhom bir-riħa tal-pipa ma' ħwejjiġhom u l-bżieq tax-xjuħ imżelleġ mal-qejan tas-sandli.
ġinien il-mistrieħ. Fejn ġol mixtla tar-rokna jisponta l-ħolm u jimtu t-tamiet li bla waqt ir-riħ ta' wissu jibaskatom u jqarqaċhom daqs bejken ġotaġem bla żejt u l-mixtla ssir gradilija tal-barbecue. Ġnien il-mistrieħ Fejn ma labex jaslu żewġ namrati li qattow satejn fuq il-bank ta' taħt il-fikus jixorbu l-pina kolada minn xoftejn xulxin u jgonqu jisimhom ġo qalb mill-fuda bivleġġa fuq il-qoxra tal-fikus. Ġinien il-mistrieħ. Fejn is-serb joħroġ jittawwal minn ġossejjieħ biex joqgħod jisma' l-istejjer tax-xjuħ ħalli fix-xitwa jkollu xi jirrakkonta lil uliedu qabel ma jinżal ġilda l-qadima u jinbidel f'portmoni. Ġnien il-mistrieħ. Fejn malli l-ħut u x-xemx jozzu sal-qiegħ, il-ġardinar jiġi ċekċek l-infietaħ, ikeċċil kulħadd il-barra, jaqfel il-bib warajh u jpoġġi jassa miegħu l-anġlu bis-sejf tan-nar f'idejh. U n-namrati qatt ma jiġu lura aktar u l-fikus tqabbar koxrita sa ma toħloq il-qalb minn fuda bivleġġa u taqsama fi tnejn. Som fih, isla għatma titradieħ, isma wemmen dak li trid, bis li jgħidlek huwa ġid. Il-bniedem jipproponi u Alla jiddisponi la ta' bissa l-konklużjoni għad gergerbdek is-sitwazzjoni. Ħadd wara ħadd għandha tasal ta' kulħadd fid-dinja kompli għandek. Iżda ta' qalbek qatt bil-qatra ġarra trid tintela, bil-aqal mhux bil-ħela, jekk tittaħdem tintellax minn jorqod leħut ma jaqbalx, mur bil-mod biex tasal kmieni. Rida biex jett tikkuħini, il-jittibom ruqasin ma jalla tempi baħanżin. Il-lupu jbiddel sufu, putu, runu putu, imma l-vizzju ma jbidlux minn twilet u għand kwadru ma jmux. Tħabbeb ma kulħadd, iżda Alla tagħmel ħadd il-mistoqsija uħt il-lef, u talima qatt nittelf. Il-mar il-makus jista' jdur għalih dubbien, jista' jdur fejn id-dur ma jsiffara ċimkien. Il-bies jagħmlek nies, ħadd darba kull mitqies, jittimbrak mal-ħaġa tajn l-ewwel li ma tikollajn u kliem ix-xieħ som fih, jisla qatt ma titradih, isma' wemmen dak it-trid, bis li jgħidlek huwa ġid. Kliem ix-xieħ som fih, kliem ix-xieħ som fih, kliem ix-xieħ som fih, jisla qatt ma titradih. Għal dak li kun ġejt ikun les preparat, min hemm avżat u armat. Skont id-daqqa tar-ritmu tittisven u mhux tibqa' kwiet ix-xamplat. B'azzjoni brijuża artista invitta impitru l-istorbju fil-kwiet. Nintilfu wkoll bis-sinfonija ta' kliem li għaddew nannannit. Isma' wemmen dak li trid, bis li jgħidlek huwa l-ġid. Kliem ix-xieħ żomm fih, jisla qatt ma titradih, isma' wemmen dak li trid, bis li jgħidlek huwa l-ġid.
Lil Dunkarm. Aziz poeta. F'żożiti kont nissaħħar wara t-twiddiba tiegħek. Għaliex tarmih l-sin li tatek ommok u titlef għaqlek wara l-sin barrani. Kont nara perfetta, qawwija f'posta. Iżda llum din inbidlet f'leħen kibi li jgħajjat fid-deżert. U ħadd ma jifhimha. Waslitila d-data tal-iskadenza u saret irrelevanti għax illum ħafna ommijiet Maltin ma għadhomx jagħtu lil sin nattiv lil uliedhom. U allura dawn m'għandhomx x'jarmu għax qatt ma kellhom. Ma kinitx Maltija l-ewwel kelma f'ommhom u t-tifel daħqani ma tkellimx bil-Malti. Dan l-sin għadu jikber magħhom u lanqas jintiseċ mal-ġrajiet ta' ħajjithom. Meta jkunu ħinja jew meta jridu jfissru omtom, draw jgħidu "Oh my God" jew "Fuck it" jew "That's cool" u litanija ta' kliem ieħor li jinbidel ma' kull tektika tal-arloġġ. U jekk forsi jaslu jaqraw din il-bikja tiegħek jibqgħu ma jifhmuhiex għax bilkemm jafu xi jkunu l-kelmiet għaqlek u intiseċ aħseb wara omtok immela u dbarri. Inti l-poeta nazzjonali ta' ġens li għażel li jeqret lill-omm u jisfaltin bil-ferħa. Il-poeta li jinqara bil-fors minħabba s-sillabu u li qatt ma jiġi emnut u jintesa qabel jilħaq imiss il-memorja. Inti monument miksi fir-diram li jiftakru fih darba fis-sena meta jiġu jpoġġulek żewġ fjuriet li sasija wara ikunu diġà dbilu bl-egżost tal-karozzi u tal-apatija. U jiena naf li qatt jiġi Ottubru meta jersqu lejk bil-fjuri f'idejhom u jsibu l-pedestal vojt għax inti tkun farfart it-trab ta' saqajk u tlaqt. U dakinhar il-poeżija ta' dari jifhimha kulħadd. Salli meta narex ġewwa ħsiebek Jissib li kiber ma' żożitek f'huma U kif issirtu fit-taħdid ma' ħbiebek Meta l-artek rajt bilan maħkuma U n-nafra ta' sultan li xejn ma ġibek Wara twissija baqa kbir maħtuma U l-għawġ u l-inġabar wara bibek U l-ħabs u l-ħarba f'nofs tal-lejl mitmuma Malti safi tassew joħroġ minn fommi Mux ħallibna il-ġmil, is-saħħa u l-għana Malti safi tassew, joħroġ minn fommi Tal-issin li tkellmu bil-ommok u ommi U ommi, u ommi Vassalli meta narex ġewwa ħsiebek
sidek fruma U kif fissirtu fit-taħdejt maħbibek Meta li l-artek rajt bilan maħkuma Maħkuma Iżda xħabbejta li din l-art ħanina Kontewlini fost in-nisel tana Iżda xħabbejta li din l-art ħanina Jissib fil-jed li nkunu ġenza ħarina Ħarina, ħarina Tifkira Aziza. Nazju kien ilu snin jaħdem bil-gaffa, imma qatt ma seta' jidra. Li mallem kien jibatu f'wesa raba li tkun mażula u kundannata. U hemm jidħol bil-gaffa u jibda jħammel. L-art kollha tibda titeżżes. Jirtodu l-ħitan tas-sejjieħ u s-siġar tal-ħarrub. Jirtod il-bajtar tax-xewk. Sasla wara sasla, it-trakkijiet jibdew jimtlew bil-ħamrija u r-raba jitqaxqax. Imbagħad tinkixef il-qija tal-blat li qatt ma tkun rat dawl ix-xemx li nħolqu tad-dlam u għas-satra. Titarwen f'nofs olokawst ġdid. U Nazju jħaffef warra bil-gaffa u jġib il-musmar. U hekk jibda teżżiż bil-wisq aqwa u eħrex minn dak tal-gaffa għax il-musmar jinfet fil-font nett tal-art u jidħol iċarrat l-arterji, isib il-qalb tbaqbaq bil-ħajja, iqaċċata minn ruqa u joffriha bħala qodja inka lix-xemx tal-ispekulatur. Teżżiża wara teżżiża, trakk wara trakk, sa ma tik li darba kienet wesa ħarrub u bajtar timbidel f'qabar. Ma nofsinhar Nazju jitfil inġenji u joqgħod jiekol biċtejn pizza li xtara minn taċċetta takeaway u jada jħarsen dak il-qabar komunitarju u jħoss l-istonku jintabaqlu. Għax Nazju jaf li fi ftit xhur oħra ġo dak il-qabar se tindifen il-memorja primordjali ta' ġu fl-art u jkaħħluh bil-kapitelli famla ta' mħażen u garaxijiet. U mbagħad fuq il-katavri jibnu l-lapidi, forma ta' flettijiet u penthouses. Nazju jarmi l-pizza mikduma u jmur jiġri fittex lill-kommissjonant tal-funerali sabiex mal-gallerijiet ta' kull flett jitolbu jikteb bittri tal-bronz b'tifkira Aziza tal-Pitir Rossi u l-Buful, taż-żnazan u n-naħal li marru u telqu u ma jġux aktar. Aħfruli. Ix-xita traxxax fuq il-ġiġa sajjetta tfaqqa tismaħħa l-bot il-bera jiriet fuqna l-art titwi u tirtrot lejs in-natura ħadmet taħt il-wens tal-la il-ħallir saqet
sewlu ċuħ darraba neħit il-ħmeġ ta' triq torri fuq torri fuq torri fil-oli asba l-enijiex konkos ħaditu tħaħel arja pura ma ħallejniex u kem aħna ingergru meta x-xems hunaħa ma tidex u meta fis-sajf tixwina ingergru xorta ma nifhimx torri fuq torri fuq torri fil-għali asba l-enijiex konkors ħaditu tħaħel arja pura ma ħallejniex konkos ħadid u tħaħel arja pura ma ħallejniex Jum il-maħbubin. Johnny kien ċert li fid-dinja kollha ma kienx hemm maħbubin bħalu bħal Fanny. Ħadd ma kien jinħabb daqsu. Il-profondità ta' mħabbithom żgur ma kienet ġarbita ebda koppja oħra. Kien ilu jħobba sa mill-kindergarten. Kienu ġirien. Kien jimxi jitfit magħha mid-dar għall-iskola. U baqa jżomma jitfit u qalb ma' qalb mill-kindergarten għall-iskola primarja, mill-primarja għas-sekondarja, il-junior college, l-università. Dejjem magħha u mħabtu tikber u tissaħħaħ ma' kull sena li tgħaddi. Kien jistenna fuq ix-xwiek li jasal jum it-tieġ. Imma Fanny kienet dejjem tgħidlu li mhux għalissa. Ma jimpurtax għall-imħabba tal-ħolm bħal dik ta' Fanny kien lest jistenna mqarsa l-eternità. Issa wasal jum il-maħbubin, San Valentino. U dis-sena Johnny ħaseb li jagħtiha sorpriża. Tela l-belt u għażlilha l-isbaħ kartolina li sab. Għaddan tal-fjuri u xtrala bukket wart aħmar imgeżwer ġo karta trasparenti mimlija qlub ċkejkni. Imbagħad qalilha biex minflok joħorġu jiklu barra. Tiġi hi għandu. Rid jagħmlilha ikla speċjali. Soppa tal-qar aħmar, il-favorita tagħha. U warajha koxxa tal-majja lil forn bil-patata u l-basal u t-sunnarija. Imbagħad gato ta' ċikkulata u kafe ta' tisjir. Kollox xogħlu. Għax Johnny kien espert fit-tisjir, daqskemm kien espert fl-imħabba.
Meta l-ħin orob, mela d-dar kollha xema żgħar ħomor, mill-intrata sal-kamra tal-ikel. Firrex id-dvalja l-bajda, ħareġ is-sett tal-pranzu, xel żewġ xema twal ħomor fuq il-mejda, tefa' dwal tal-linfa u qgħad b'qalbu taqtaq jistennija tasal. Kulħadd kien jaf li Johnny qatt ma kellu tfajla. Kulħadd minn barra Johnny. Tfajla kemm min sabiħa hija fejni ħalli nossok ungawdi. Tfajla kemm min sabiħa hija fejni ħalli nossok ungawdi. ħadd ma kien jaf x'ismu
u ħadd ma kien jimpurtah. Kienu jgħidulu biss dak tas-subway. Għax hemm dejjem kienu jsibuh dawk il-waħdiet li biex jaqsmu l-awtostrada kienu jużaw il-passaġġ taħt l-art. Dawk il-ftit koraġġużi jew poloħ li biex jevitaw il-periklu tat-triq kienu lesti jiffaċċaw il-ħmiġ u l-intejjem temm isfel. Iżda mid-dera dak tas-subway ftit li xejn kien ħabber rasu. Xemma kien jagħti każ li dak il-passaġġ li meta tħaffer mal-50 sena qabel kellu l-ħitan kollha miksin maduma bijatu s-saqaf imdawwal bit-tubu tan-neon matulu kollu, issa kien tilef nofs il-madum u nofs id-dawl. Untala bil-ħmieġ u bl-awrina tiegħu u ta' kulħadd. Hemm isfel kien sappostu. U issa wara tant snin, nesa jekk din kien iċ-ċażla tiegħu jew jekk kienux dawk li jgħixu fil-wiċċ li tradewh u ċaħduh u kkundannawh għas-subway. Issa kien sar parti mill-madum imkisser, mill-flixken vojta tal-plastik u l-bottijiet tal-birra mafġin, mill-kallu tal-art u r-riħa ta' awrina. U kien it-troglodit tal-metropoli, it-talpa, il-volpi, il-fenek salvaġġ, in-nemes. Bħal nemel kien igeddes hemm isfel kull ma jsib. Kaxxi kbar tal-kartun u xkejjer biex jipproteġuh mir-resħa ta' lili xitwin. Met joqgħod jeda jmeċlaq il-feles pizza li kien jixtri bis-saħħa ta' dawk li kienu jħennu għalih u draw raqdu l-kuxjenza bi ftit ċenteżmi. U waqt li x-xita tfaqqa fuq rasu u tinżel tfittxu minn bejn il-madum mixquq tal-ħitan, dak tas-subway irrossi l-kaxxa tal-kartun madwaru sakemm il-ħoss tax-xita ibennu u jdaħlu f'nasa twila u fonda. U meta l-għada jsibuh kiesaħ u abjad aktar mill-madum tal-ħitan, jiġu għalih il-pulizija bil-karozza s-sewda u jaħduh minn dlam għal dlam, minn ħofra għal ħofra. U ħadd ma jagħmillu daqsxejn tal-lapida għax ħadd ma jafx ismu u ħadd ma jimpurtah. Għaddisin ħalsu l-ikla kull jum memx fuq il-bankijiet tal-pjazza l-bira, iżda malli għal-ġuħ u l-festa tem. Negozjant bħal id-lok jirtira fuq il-ħaxix nordu mdawra jiru l-bib. Dawk li hobbu l-pjazza l-bira nizzinu twajba bil-problemi full-sib. U fostom dawk li ġabu żmien ħarrib manjera tiegħi. Ikolli bżonn xi ftit taħlewwa wkoll manjera tiegħi. Ikolli bżonn intilef ftit fil-ħolm. Familja propja jien m'għandix. Darija l-pjazza l-kbira li mħabba ħattu lura ntih. Min rabati kull ma fija nisab għal-kbira miegħi m'hemmx. Li mħabba strat mill-pjazza l-kbira briganti bħali ma s-sibqat. Bi grazzja talla ma fadal ħadd manjera tiegħi. Ikolli bżonn xi ftit taħlewwa wkoll. Ikolli bżonn li jiena nitlob l-Alla wkoll. Iżda ħajti mi ser tinbidel qatt manjera tiegħi. Dak li jiena u dak li xtaqt.
ġurnata taħt l-istilel fil-pjazza l-kbira jekk f'dil-ħajja m'għandekx ħolma ngħaddi tiegħi jien tifkira jekk ma jiftax nistiq tiegħi rid li mmut fil-pjazza l-kbira fost il-tates illi bħali m'għandhom sit jifirħu bija. It-tellieqa. Ta' kull filgħodu meta jkun bil-kemadu sebaħ, il-ġerrej kien joħroġ minn daru jitlaq jiġġoggja. Kien dejjem isegwi l-istess rotta, jiġbed lejn il-bandli, jaqsam il-pjazza, jgħaddi mit-triq tal-vilel, jikser lejn il-Knisja ta' San Giuseppe u jibqa' sejjer sa ma jasal ħdejn il-moll. Kull imkien ikun għadu baħ u siket daqs qabar. Malli jasal mal-moll kien jieqaf għal ftit sekondi ħares lejn ix-xefa imċajpar. Imbagħad idur lura bis-salt u jtenni kollox bil-maqlub sa ma jasal id-dar. Iżda għodwa waħda, hekk kif wasal ħdejn il-bandli, jilmaħ tfajla libsa tracksuit sewda li ġiet tiġri lejh. Qabdet l-istess pass tiegħu u baqgħet tiġġoggja ma' ġenbu. Kellha xara miġbur toppu u faxxa sewda ma' rasa. Għall-ewwel għamel ta' birruħu li ma kienx qed jagħti kasa. Imma meta ra li baqgħet ħdejh tiġri ma' ġenbu fuq ix-xelluk u żomm l-istess ritmu tiegħu, il-ġerrej refa' ħarstu leha. U malli għajnejhom iltaqgħu, il-ġerrej induna. Dik ma kienitx tfajla, lanqas ma kienet bniedma. Dik kienet il-mewt. Ġejt għalik, qartlu, imma qed narak mimli bil-ħajja. Lesta nagħmel għal nitfa' kompromess. Ejja ntelqu sal-moll, jekk jirnexxilek tgħaddini neħilsek, imma jekk ngħaddik jiena jkolli nieħdok. Il-ġerrej fem kollox. Ġibet nifs twil, xeħed sidru l-qudiem u telaq sfrenat kemm saħħa kellu. Iżda hi baqgħet hemm ħdejh, qisha d-del tiegħu, la jista' jgħaddiha hu u lanqas tgħaddi hi. Qasmu l-pjazza, waslu saħdejn il-vilel, jiġri u jonfoq bil-ara itir funtana mill-pori kollha ta' ġismu, il-qafas ta' sidru ħassu se jinqasam. U hi hemm imkaħla miegħu. Malli waslu quddiem il-Knisja ta' San Giuseppe, ma felaħx aktar. Niżel ċomp mal-art bħal sorra battala u fetaħ idejh beraħ. Il-mewt ġabritu mill-art, xeħtitu fuq spalleja u baqgħet sejra bih lejn il-moll fejn kellha d-dajsa tistennija. U l-ġerrej sab ruħu mitluq stendut fuq il-poppa bla saħħa u l-lupjat. U dak il-ħin intebaħ li min itellaq mal-mewt ma jistaqqat joħroġ rebbieħ. Iżda nduna wkoll li l-mewt kienet taf biss iżżomm l-appuntamenti li jkollha. Ma kienitx taf kollox. Ma kienitx taf li kieku ried u kellu saħħa biżżejjed biex jgħaddiha u jasal sal-moll qabilha. Ma kienitx taf li ju kien waqaf quddiem il-Knisja ta' San Giuseppe apposta.
ma kienx taf li ju kien xeba jgħix. Saw sikkina, konserva u mustardina, jiddiku tan sakrana, mitlufin fi xorb u lana labu l-flus. Fuq min ser jiex, min ser jimut. Daħ kien fettif u moral ftit pozittiv, forsi darba jmorru l-lura lajkun ebu għadda kollox buċċilġit. Għax tiġli bekk jibdew minn ġdid. Jed nara l-mumji jimxu fuq il-qabar taħħom stess, midjunin l-Kristu sidom jitolbulu għas-suċċess, u fost id-muħ li nixxew omom ħassew aksa l-libertà, mixxura snin il-ħin tarilhom sfaw nesin eternità. Hobsa u sikkina, konserva u mustardina, jiddiku tan sakrana, miktufin fi xorb u lana labu l-flus. Fuq min ser jiex, min ser jimut. Daħ kien fettif u moral ftit pozittiv, forsi darba jmorru l-lura lajkun ebu għadda kollox biċċilġit. Għax tiġli bekk jibdew minn ġdid. Alt-artista bil-kadavri tal-mejtin, aħwa tfal missirijiethom kollha nqatlu fuq xulxin, u fost il-miġ fejn huma ndifnu irħew ruhom tant il-bot, dawk li spiċċaw waslu lura tilfu kollox bl-istess mod. Hobsa u sikkina, iffaqaw il-morfina, xejn li f'bart jew sħana, maċċi ħossom tant ħerqana jimmarċjaw. Kemm il-ħabib abbandunaw. Martin fettif, ġrieħim denna kulurit, forsi darba jmorru lura lajkun ebu għadda kollox inkisrin. Inqas ħajjin